Fl-Imdina bdew xogħlijiet ta' restawr fuq il-mina tal-Griegi u l-fortifikazzjonijiet medjevali biżwiet tagħha fi proġett ta' riġenerazzjoni. Ix-xogħlijiet diġà bdew fuq il-fortifikazzjoni li hi fost l-eqdem fl-Imdina u li tmur lura żmien il-Medju Evu. Fil-fatt din hi l-unika parti viżibbli minħabba li l-partijiet l-oħrajn huma moħbin bid-djar. Minn barra hekk, partijiet min-naħa t'isfel tal-fortifikazzjoni saħansitra jmorru lura għal żmien ir-Rumani. Il-Perit Marija Roberta Mallija mid-Diviżjoni tar-Restawru u l-Preservazzjoni spjegat ix-xogħlijiet li mistennija li jsiru u jiġu konklużi sal-aħħar ta' Novembru li ġej. Ħajtnaddaf u mbagħad ħajissewwa fejn hemm il-tikħil fejn intilef, però ħajnżamm l-istess metodu li kif kien oriġinarjament ovvjament. U ħajsiru t-tiswijiet ta' ġebel. Fuq in-naħa ta' quddiem fejn hemm il-bib tal-Griegi ħajsir l-istess, ħajitnaddaf u ħajerġa' jsir tikħil u fejn hemm il-ġebel li huwa pjuttost iddeterjorat u fejn hemm delamination fejn jiġri partijiet mill-ġebla qed jiġu jinqalgħu l-qudiem daw ħajissewwew bir-restaw. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Artu u l-Gvern Lokali Owen Bonnici innota l-istorja rikka ta' dan il-ħajt u ringrazzja lil ħaddiema li qegħdin jagħmlu dan ix-xogħol possibbli. U kemm timlina bi kburija din l-istorja kbira li għandna f'pajjiżna. Qed nieħdu ħsieb dan il-ħajt u dan il-bieb bis-saħħa tal-ħaddiema bravi tad-Diviżjoni tar-Restawr li qed jagħmlu x-xogħol tar-restawr fuq dan is-sit storiku tant importanti.